Waqt li eluf ta' Maltin u Għawċin jinsabu lesti biex jiċċelebraw il-bidu tas-sena l-ġdida fi Pjazza San George fil-Belt, eluf oħra f'wasthom turisti se jagħmlu dan f'xi restorant jew f'xi lukanda fejn jiġu servuti minn eluf ta' ħaddiema. Fl-aħħar jum tas-sena Krupp ta' One News żar lukanda ewlenija f'San Ġiljan fejn stajna nosservaw mill-qrib it-ħejjijiet għall-ikla tal-lejlet u nhar l-ewwel tas-sena. Malli rfisna fil-kċina tal-lukanda sibna attività kbira fejn bosta ħaddiema kienu qegħdin iħejjew l-ikliet speċjali li jkunu ħejjew għall-klijenti li se jżurruhom. Ir-riħa tal-ikel fil-kċina qasmitilna qalbna bid-direttur tat-taqsima tal-ikel u x-xorb tal-lukanda Westin Dragonara, Jason De Giorgio, jgħidilna li ħsieb wara l-attività jibda sa minn kmieni din is-sena. Il-preparamenti ovvjament jibdew minn l-għada ta' New Year's billi naraw aħna kif morna din is-sena, il-feedback tal-klijenti u ovvjament meta niġu close għallum konna nservuhom. Waqt li l-kollegi sħabu kienu għaddejjin b'ħafna xogħol metikolus fuq kull xorta ta' ħelu, il-kok ewlieni tal-lukanda James Mifsud għalilna li hu u t-tim tiegħu ikunu ilhom xhur iħejju għal dan il-perjodu festiv. Rridu naħsbu minn qabel pereżempju għad-dundjan, għax jekk ma nixtrux minn qabel ma nsibux fis-suq għax kulħadd ikun tixtri d-dundjan. Nixtru xi prodotti li mhumiex normali tixtihom matul is-sena, dak allura wkoll huma parti minn preparament inti tibbukjhom u tixtrihom ħalli inti jiġu fil-ħin, importantissimu. James tkellem magħna wkoll dwar li kelli jfittxu l-aktar il-Maltin. Ħala għaddix li nagħmlu speċifikament għal dawn iż-żminijiet id-dundjan. Ġifieri f'kull menju li jkollna li għandu x'jaqsam mal-miliet, id-dundjan huwa parti mill-menu. Il-Maltin jħobbu jaraw dawn l-affarijiet, jħobbu jaraw bniedem qatta'lhom frisk u jitfgħulhom fil-platt. Meta mistoqsi kif iħossu dwar il-fatt li hu sħabu jkunu xogħol fil-waqt li ħadd ieħor ikun qed ixxala u jiddeverti, James ma qatx jomoda u qalilna min hu kok jaf li ta' żmien ma jistax jaħarbu. Li tkun xef u ma tkunx għax-xogħol jew li ma tkunx xef u ma tkunx involut f'dan iż-żmien ma naħsibx li jkun lokok f'dak il-post tax-xogħol. Però ħana jekk il-verità kull min jagħmel da xogħol jagħmel naf żgur li jagħmlu minn qalbu u naf żgur li xkun filgħodu moħħu biex imur għax-xogħol għax hemm bżonn li ssir xi ħaġa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.